Il-Gvern ma jistax jibqa' jmexxi mingħajr strateġija fit-tul, ma jistax jibqa' jinjora l-effetti fuq it-turiżmu, id-daqqa fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, l-effetti ta' bini bla rażan u r-realtà tal-faqar f'Malta. Dan kollu joħroġ mid-dokument ta' qabel il-budget li ppubblikat l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA u li fih l-istess assoċjazzjoni tixel diversi bozzos ħomor għall-ekonomija tagħna. Fuq kollox l-MEA tinsisti fuq dak li ilu xhur sħaħ jitkellem fuq il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni, il-bżonn li verament ikollna pjan ċar għal pajjiż u strateġija fit-tul. Id-dokument tal-MEA jitkellem fuq diversi punti importanti li bħala nazzjon jeħtieġ nindirizzaw immedjatament, fosthom l-impatt ta' żieda fil-popolazzjoni u l-bżonn li l-pensjonanti jiġu inċentivati jibqgħu jaħdmu. Id-dokument jiffoka fuq l-ammont ta' ħaddiema konsidrati żejda fis-settur pubbliku u li jkun hemm inqas ħaddiema fiċ-ċivil pagi aħjar. Il-kwistjoni tal-persuni positions of trust, il-problemi li qed joħolqu d-direct orders, il-kaos ta' traffiku fit-toroq. L-MEA tagħmilha ċara li l-istrateġija ekonomika m'għandix tibqa' bbażata fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin iżda fuq il-produttività u l-effiċjenza fis-suq tax-xogħol. Fid-dokument l-MEA toħroġ ukoll b'idejat innovattivi vari u titkellem fost oħrajn dwar il-ħtieġa li l-kors tal-għalliema ikun iqsar. Il-budget 2020 se jkun qed jiġi preżentat fl-14 ta' Ottubru li ġej.